qegħdin fid-Division 6 għax isibonna l-positive. U di kundannata mill-Unjoni Ewropea. U kull darba, tifhimni, kull darba jitfawna fiha għaxati, qabel konna xahar, issa dan aħħar jitfawna f'għaxatiem bil-ġieden ġafiha il-bitħa it-taraċċi toiletolin, tifhimni, l-ilma emmes mas-sikiti tiegħek jekk tagħmel toilet, tifhimni. Inti jiena minn ġastinkijiet, mhux division tan-nies, u telefonati li ħalluna nċemplu waħda. Tifhimni, hawn ħafna affarijiet hu. Diskriminazzjoni u dejjem l-istess nies. U intom qed tagħmlu strajk tal-ġuħ? X'għajja aħna qegħdin bis-strajk tal-ġuħ eħe. Kemm ilkom? Telefonati ħabba l-ġieden u diskriminazzjoni hu għax dawn mhux affarijiet li titfannissihom. Kemm ilkom bi-strajk tal-ġuħ? Bdejna llum la permli, la ilma laqas ilma. Tifhimni, issa jabk il-waħda, tifhimni ma la ilma xejn ma naffiċċjal, tifhimni ħixnihom l-mbajja. Tifhimni ħixnihom l-mbajja hawnhekk ċemplu l-awtorità li bħalissa qiegħda responsabbli hija Miss Carmen Porch u għaltilhom għadnija li ħamlu ħankejsa jkun hekk ħabba t-telefon għadawek għaltilna tistgħu tagħmluha, tifhimni għalna l-uffiċjal.